Min Jannar sa Ottubru ta' din is-sena, il-Ministeru ta' Karm Mifsud Bonnici nefaq iktar minn 8,500 euro f'ċelebrazzjonijiet u wikliet. Din nefqat total ta' flus li ntefqu direttament mill-Ministeru ta' Karm Mifsud Bonnici f'parties u festini mill-elezzjoni ġenerali il hawn tela għal aktar minn 58,000 euro. F'ċelebrazzjonijiet organizzati mis-Segretarjat Permanenti tal-Ministru ntefqu aktar minn 33,000 euro mill-elezzjoni ġenerali il hawn. It-tweġiba parlamentari tikkwota li fuq parties u ikliet intefqu 1,874 euro fuq ikliet mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u 5,030 euro mill-Protezzjoni Ċivili. Bejnietom 6,904 euro. Mill-elezzjoni ġenerali il hawn intefqu 41,000 euro f'ċelebrazzjonijiet mid-Diviżjoni ta' Qrati tal-Ġustizzja. Dawn iċ-ċifri juru illi f'temp ta' 4 snin il-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija nefaq iktar minn 22,000 euro fi kliet. Filwaqt li l-Aġenzija dwar ir-Refuġjati nefqet 150 euro. Bekk, bħala total mill-elezzjoni ġenerali il hawn, il-Ministeru tal-Ġustizzja u diviżjonijiet li jgħu taħtu nefqu iktar minn 163,000 euro f'ċelebrazzjonijiet, parties, ikliet u festini oħrajn.